Halleluja. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin u għal dawk forsi Maltin u koll minn pajizi oħra naflijem xmukum mill-Australja segwuna u mill-Ingilterra postijiet oħrajn nilqawkom fid-dar tal-Mulej lejla mal-familja River of Love. Ejn tolbu u nħeġġitkom biex tarblu sew dan il-messaġġ li bolej poġġi l-fuq qalbi. Tolbu miħaj u tolbu minn qalbkom. Missi għaddejs nitolbuk biex inti permessa dan il-messaġġ tassew tkellem il-poplu tiegħek. Ibda bija. Kull wieħed minna. Mulej m'hemm xejn motti qudiem għajnejk, m'hemm xejn mistur, kollox huwa fil-beraħ. Għatini qalb għalik mulej. Fejn jien imma affarijiet f'ħajti li għandi bżonn naġġastja, nitolbok u nistiednek Spiritu Santu biex tgħinni naġġastjahom. Grazzi mulej tal-kelma qadisa tiegħek u grazzi Spiritu Santu li inti l-aqwa għallim li tallimni biex insir il-persuna li in Kristu sejjaħtli biex inkun għal glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Poġġu bil-qeda. Alleluja. Dan il-messaġġ ilu ġej isu ftit ġimgħat. Kelli f'qalbi biex xarjaħ xi tliet ġimgħat xarilu ma peress li konna magħluqin minħabba l-kwestjoni bħalma kollha tafu tal-COVID. Issa bla Talla ftaħna u il-mulejra ġafakkarni biex nwassal dal-messaġġ u nħeġġitkom biex tħallu xejn jiddistraktjakom, itellifkom. Iffukaw, itfu l-mobiles, itfu kollox u isma' bir-reqqa. F'xi ftit jimilu, ħanidu hekk, kważi xi tliet ġimgħat, 4 ġimgħat ilu. Il-mulej kien ta' nikkelma fl-ispirtu tiegħi li ma kont smajt messaġġ. Il-ħadd jipritka fuqha għalkemm fil-Bibja tissemma u forsi ħafna minna laqqas ninutawhom li tissemma, inkluż fit-Testament Ġdid. Imma il-kelma li smajt l-ewwel smajtha bl-Ingliż u llum nipprovokawh bil-Malti il-messaġġ huwa dak kollha jrid tkun bl-Ingliż. Imma il-mulej letteralment kien qalli fl-ispirtu tiegħi biex nitkellem fuq talk about witchcraft in the house of God. Witchcraft in the church. Dan huwa sorpriż, jiġifieri għal dawk li ma jfhmux bl-Ingliż hija tfisser il-kelma seħer. Il-kelma seħer. Issa witchcraft hemm bosta livelli. Imma ħanibdew mill-basics l-ewwel. Jekk aħna immorru fi ktieb ta' Galatin, Kapitlu 5, jekk il-lejla tħossok xi naqra istreċjat f'ċaffariet li ħad isma' għidlu grazzi mulej tal-stretching class. Iktar ma nikber fil-mulej u iktar ma nikber fis-snin, iktar ninduna x'battalja qegħdin fiha kontinwament spiritwalment. Hemm battalja kontinwa u hemm battalja għar-ruħek letterali. Hemm battalja għar-ruħek letterali. U għalkemm aħna sekuri fi Kristu fl-Ispirtu, imma aħna rridu ngħixu kontinwament alert. Għalhekk l-Iskrittura f'Petru u f'bostijiet oħra inkluż anke Ġesu jgħidilna noqogħdu attenti biex ma norqdux. Jgħidlek oqgħod attent bl-Ingliż jgħidlek be on the alert. Fl-ewwel Petru kapitlu 3 jgħidlek be on the alert. Għax pratikament Satana mhux inbilli bdejt li inti Kristjan, mhux ħajħallik bil-kwieta x'in Kristjan. U anke jekk xi ħadd qallek one saved your way saved mela saraħ rasek. Sewwa u għax anke jekk xi ħadd jiġi jgħidlek u hija Kristjan ix-xitan ma jistax imissni. Le, mhux bista jmissek, infatti jista' totalment jieħu over. X'inti tgħid pastor ħana ta' Kristu? Sena ftit, mhux possessjoni, oppressjoni
jew taħt l-influenza ta'. U di ħadaraw ċara fil-kelma. Issa jiena tafu li jiena b'mod ġenerali predikatur tal-grazzja. Imma jiena qatt ma kont predikatur tal-grazzja ġifieri tagħmel li trid int. Il-grazzja li xi wħud jippritkaw għamel li trid għax inti issa salvat bil-grazzja. Le inti għax issa salvat bil-grazzja, issa msejħ biex tagħmel dak li jrid hu. Dak li jrid il-mulej. U jekk ma tagħmelx hekk m'intix qed tgħix fil-grazzja, qed tgħix fir-rebellioni. Alleluja. Grazzi mulej. Fil-ktib ta' Galatin, kapitlu 5, min kitab litra ta' Galatin, apparti ovvjament l-awturu għadejjem l-Ispiritu Santu, imma min? Pawlu l-Apostol, dak Kristjan kienux. Dak kien jiġi River of Love ukoll, by the way. Infatti minn fil-ħodu tex kemm jaħdem River of Love, tex kemm għaddu kemm għen il-Mario, tex kemm jgħinu jbajjat u jagħmel affarida. Alleluja. Amen. Galatin kapitlu 5. Il-Galatin huwa ktieb li jitkellem fuq Pawlu jitkellem kontra il-legalizmu u kif bosta ġew imqarqa minħabba li waqgħu jew marru lura taħt il-ġisem, marru lura taħt il-liġi, li liġi kienet qatt ma kienet tal-Ispirtu kienet tal-ġisem. U spiċċaw dew imqarqa. Però Pawlu jgħid xi ħaġa, din inni nafa snin din l-iskrittura u dejjem ħakkejt rasi. Għax mod awtomatiku meta tgħid il-kelma witchcraft jew seħħer, l-ewwel ħaġa ma jiġik f'moħħok x'inhu? Għid il-verità. X'jiġik fl-ewwel ħaġa f'moħħok? Awtomatikament. Tkunu spiritwali żejjed, għidli mill-lat naturali x'jiġik l-ewwel f'moħħok. X'inhi? Fortune teller x'iktar. Seħħta. Dawk tat-tarot card x'iktar. Ouija board. Mamur. Kif? Komunikazzjoni ma' Maltin. Ġifieri sħaħar. Għalhekk sħaħar ġem il-kelma seħħer. U ma nafx jekk tafu xi tfisser seħħer issa ngħidilkom. Allura meta inti tisma' l-kelma seħħer jew witchcraft, awtomatikament inkluż ħafna Kristjani ma jaħsbux dak li qed jgħid Pawlu hawn, qed jaħsbu mal-ewwel fuq xi saħħara. Imma Pawlu mhux qed jitkellem fuq is-saħħara hawnhekk ta'. Mhux jitkellem fuq sħaħar. Hemm witchcraft u anke fid-dar tal-mulej, mhux f'din id-dar tal-mulej, imma ħafna djar hekk imsejħa tal-mulej fid-dinja li jagħmel witchcraft tiegħu. Żgur. Żgur qalbi tiegħi. Ejja timmissjawx il-lezzjoni tal-erba'. Għax dak li jagħmel l-Ispirtu Santu jimitaħ l-Ispirtu familjari. All right, ġifieri u dak ma jsirx bil-barka tagħna, dak isir bis-seħħer. Imma anyway, imma dar bħal di fejn il-qawwa tal-Ispirtu Santu hija preżenti, fejn jaf li x-xitan li aħna jafu, aħna nafu x'awtorità għandna fuq, dawk it-tip ta' fajda ħafna bid-drabi m'intix ħassibhom komuni, ma tassibhom jispiċċaw jimmanifestaw u jinħelsu. Sewwa, imma mbagħad hemm tip ta' seħer. Dak li huwa moħbi jew sottili. Xorta ta' inti d-dnub jekk id-dnub tħallih fuq il-bank jiġu d-dubbin. Sewwa, bħalma d-dubbin jattira ruħu l-ħmiċ, ix-xitan jattura ruħu għad-dnub. Amen? U ħafna ma jirrealizzawx li wieħed mill-affarijiet li l-ġisem tagħna li aħna li nistgħu naqgħu fl-iżbal fih huwa s-seħer. Issa naf li ħafna minnkom għadkom totalment mitlu fejn u m'intux hemm tifhmu, tħabbix rasek, dak huwa l-iskop. Alleluja. Dal-waqt issalvaw. Rridu nħallikom naqfu s-suspens, mhux ħantikom għalhekk il-filmi titaraħ sal-aħħar. Amen, alleluja. Imma, ismaw, ħam nibdew minn vers 16. Jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu. Mela għandik li imxu l-ispirtu tfisser, sa dik nitkellmu fuqha kull nhar terbek għalajta issa. Jiġifieri imxi hand in hand fl-ispirtu mal-ispirtu talla. U taqgħux għal passjonijiet tal-ġisem. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu. Ftakru li jekk kienu inti ħaġa waħda ma' Kristu, ħaġa waħda fl-ispirtu ma' Kristu. Amen? Il-passjoni tal-ġisem huma kontra l-ispirtu u l-ispirtu huwa kontra l-ġisem, dawn it-tnejn huma kontra xulxin.
Minu kontra Kristu? Il-ġisem, imma minu kontra Kristu? L-Antikristu. Tkellimna, by the way, minn mankom ma rajtux ħabbejtek dal-weekend, għameli lek il-pjaċir u mura raħ. Għax kien vera program bil-Ispirtu Santu. Suppons ħan nitkellmu fuq be, u speċajn nitkellimna fuq ke. Kien program tal-Ispirtu Santu bis-seta. Morru waraw ħada fil-ħodu fit-8 u jakkala riti għada fil-għaxija fil-5 u mbagħad it-tnej fil-ħodu fit-8 u nofs. Mela. 18. Jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu Santu, intom xaħt il-liġi, l-emejjel tal-ġisem huma magħrufa żina, faħx, nuqqas ta' rażan. Mela sena huwa sess barra miżwieġ u hemm ħafna affarijiet oħra li għaw taħt żina. Faħx affarijiet perverżi, nuqqas ta' rażan, nuqqas ta' kontroll. Idolatrija letteralment tfisser il-qima tal-iġbijat fil-Bibja, letteralment. Issa hemm idolatrija oħra li titkellem fuq Kolossin kapitlu 3, imma l-kelma idolatrija fija nifisha tfisser qima ta' ġbijat. Seħer! What? Din inta għamilt li passer fil-Bibja dijek. Seħer. Innota li l-seħer huwa waħda mill-affarijiet li huma l-opri tal-ġisem. Witchcraft għattejt. There is, mela number 1, jekku seħer, dejjem is demonic. Imma waħda hija direttament mid-demonju u l-oħra tiġi manifestata mill-ġisem. Iġviri frotta mħassra tal-ġisem. Seħer, mibeda, ġlied, ejra, kolla, ambizzjoni, firda, partiti, insomma. Morru fi ktib ta' Galatin kapitlu 3. Mela, Pawlu Kristjan, qed jitkellem lil Kristjani u qed javviża u qed wissi li l-Kristjani għandu biqgħodu attenti. Illum ħanitkellmu fuq it-tema ta' seħer. Il-Kristjani jridu jqogħdu attenti mit-seħer, jridu jqogħdu attenti mid-lista kollha. Imma llum il-kelma tal-mulejja seħer fid-dar tal-Alla. Li tiġi kontinwament it-tollerata. ħafna Kristjani li qed jimxu fiha. Issa tinsiex li Pawlu jgħidlek min jagħmel dawn l-affarijiet ma jridx is-salta tal-Alla. Mela serja di. Galatin 3. Ja Galatin bla moħħ. Kieku għedtilkom jien hekk kieku nofskom ħadtu għalikom u tgħaddu l-barra. Min saħħarkom bi kliemu. Iġfiser, who conjured witchcraft over you? Jon kella bl-Inglis, who has put a spell over you? Sanafti, di fil-Bibja jeda basti. Infatti fl-istess sitra mill-istess awtur. Seħer. Intom li Ġesu Kristu kien pinġa msallab qudiem għajnejkom, dan biss irid inkun naf minn għandkom. L-Ispirtu Santu irċevejtuh mill-opri tal-liġi. Qed jirreferi għall-opri tal-liġi ta' Mosè fit-Testament tal-Qadim. Li aħna maħna taħt l-ebda waħda minnhom, laqqas id-dot il-full stop tal-aħħar waħda ta' sentenza. Taħt l-ebda waħda minnhom. Amen. Għandi messaġġi sħaħ fuqhom fuq l-internet daw. Amen. L-Ispirtu ċevejtuh mill-opri tal-liġi jew mis-smieħ tal-fidi. Għalissa jekk qed tagħmlu xi noti, żommu żewġ noti, l-Ispirtu Santu u l-fidi. Xi kultant meta nagħmel noti jiena nagħmel kategoriji. The bad list and the good list. The good list hawnhekk hija l-fidi u l-Ispirtu Santu. Hawnhekk il-bad list hija skont Galatin 5 l-opri tal-ġisem, il-liġi tat-Testament il-Qadim u s-seħer. Mela. Grazzi Ispirtu Santu. Daqshekk intom kontu intom boloħ
Bdejtu bil-Ispirtu Santu, bdejtu timxu mal-mulej, bdejtu mal-Ispirtu. Irċivejtu l-Ispirtu Santu, ħaritu l-Ispirtu Santu jikkontrollakom. Kemm importanti l-lezzjoni qed nagħmilkom kull nhar terbaħu. Infatti ngħidilkom nazzerda ngħidilkom wieħed mill-iktar qatt iktar importanti li tisimgħu f'ħajtkom. Kif imexxik l-Ispirtu Santu, how to be led by the Holy Spirit. True. Daqshekk intom boloħ bdejtu bil-Ispirtu, issa tkomplu bil-ġisem. Batejtu dan kollu għal xejn, jekk tassew għal xejn. Meta Alla jagħtikom l-Ispirtu juri s-seta tiegħu permezz tagħkom, dan isir bis-saħħa tal-rob tal-liġi jew bis-saħħa tas-smigħ tal-fidi. Għanifqu hemm. X'inhi huwa l-kelma seħer? Hawnhekk issa xi wħud minnkom minix ħanidħol fuq għallum, forsi b'missa ftit, ma mhux ħanidħol fuq għallum. Semmejt xi ħaġa l-erba. Il-kelma seħer bil-Ingliż ġejja mill-kelma hija l-istess kelma witchcraft, li ġejja mill-kelma witch. To craft, bewitch, and to bitch. Issa witch tfisser il-kelma W-I-T-C H-C let minuta. W-I-T-C-H witch. Mux witch. Divinazzjoni, jew divination, bl-Inglis jgħidu la divination. Istismawa. L-istess kelma għal divinazzjoni, witchcraft, seħer, hija l-istess kelma farmakija. Li nieħdu minna il-kelma għal medicina, farmaceutika. Sorcery, witchcraft. Fl-Apokalissi 18-23 jgħidlek li permezz tal-farmakija jikkontrolla d-dinja. Imma dik messaġġ ieħor mhux illum. Wakey, wakey, church. Però l-farmakija fil-Bibja tfisser isimgħuha li twaqqa jew li tiġi f'manipulazzjoni, intimidazzjoni, kontroll, mhux self-control, self-control minn Alla. Li tipprova timmanipula, tikkontrolla jew tintimida huma kollha mill-istess grupp witchcraft. Ribellioni tfisser witchcraft. Ribellioni tfisser witchcraft. Mela għandek da kollu xi jfisser witchcraft. Xi jfisser seħer. Li tkun taħt kontroll. Biex inti ssir il-pupazz ta' dik il-ħaġa jew ta' dak il-grupp jew ta' dik il-persuna. Jekk niftaħ fuqha, ħaniftaħ fuqha ftit. Dan ukoll isir fi żwieġ. Raġel jintimida lil-mara. Mara tipprovola tikkontrolla lil-raġel. Issa jkun knisja. Għandek mexxejja u għandek nies fil-knisja jippruvaw jikkontrollaw, jintimidaw, jeddu, teddid. Sa nitkellmu fuq aktar. Għaxan huwa suġġett vast. Dan huwa xi ħaġa li Alla jabborri. Jabborri. Tfisser ġejja rebellioni, witchcraft u rebellioni l-istess ħaġa. Ġifieri hemm bżonn tmur tissaħħara biex inti taqa' f'seħer, jekk inti tiġi taqa' taħt seħer tkun timxi f'rebellioni. Rebellioni kontra l-kelma tal-Alla u rebellioni kontra l-awtorità tal-Alla. L-awtorità waqfa minn Alla. Divinazzjoni hemm kontroll għax hemm self-control tajjeb, imma bħal m'hemm tajjeb hemm kontra l-oppost il-ħażin.
li tiġi taħt influenza ħażina biex inti tispiċċa qisek il-puppet ta' xi ħadd ieħor, jew ta' xi spiritu ieħor, jew ta' xi sitwazzjoni ieħor. Pereżempju ħantikom eżempju estrem. Jekk nitkellmu fuq il-Nord Korea, l-gvern li jmexxi Nord Korea huwa witchcraft. Bl-aktar mod assolut. Jintimida, jikkontrolla, sewwa, iżomm taħt influenza, b'seħħer, biżgħat, pajjiż ħie. Sewwa, pajjiżi fejn huma manipolati jew ikkontrollati jew intimidati jew influenzati b'dittatorjat, sewwa, huma diġà qed joperaw taħt witchcraft. Taħt spiritu li qed jipprova jinfluwenza u jintimida dawk in-nies hemmhekk. Min jaqa' taħt witchcraft jispiċċa jaman spiritualment. Jimxi fil-qerq mela l-verità ma jarajiex. Jimxi f'instabilità, stabilità m'hemmx, u jimxi taħt illużjoni. Infatti il-kelma fil-Grik tfisser maġija. Isek hemm magic fuqek. Ma tafx laqtek. Maġija. X'il-kelma witchcraft tfisser ukoll maġija. Okay? Maġija. Issa, aħna hawnhekk m'għandniex il-Van Nipole. Jew xi magicians. Imma f'kull knisja hawn nies li waqgħu sudduti ta' witchcraft. Jekk il-mara tibża titkellem għax ir-raġel li tiegħek xi xeba', inti għandek darek taħt witchcraft. Jekk inti fejn għandek gruppi ta' nies li jibżaw jew nkella huma intimidati, hemmhekk hemm witchcraft. Fejn inti għandek gruppi ta' nies, mhux f'dil-Knisja, fejn jippruvaw jikkontrollaw it-tmexxija tal-Knisja, mhux jgħinu ta' tgħidlek jew jagħtu pariri, jikkontrollaw b'intimidazzjoni. Ħantikom intimidazzjoni waħda żgħira li qatt ma ħadmet nirringrazzja l-għallimija jew qatt ma taħdem. Jekk ma tagħmilx hekk nitlaq. Bye, hemmhekk hemm l-exit sign. Dak huwa witchcraft, witchcraft fil-Knisja. Ħanurikom xi passaġġi oħra. Morru fi ktieb ta' l-ewwel Samuel. Għalissa titkellmu x'inhu witchcraft, x'inhu seħer, x'inhu li wieħed jaqa' taħt spell. Infatti hemm film jismu Spellbound. Biex intom tifmu ukoll meta jkun hemm xi tnejn arajjes u isa jinta għadek ma sawilla, she's under a spell. Issa, it doesn't have to be a bad one, it could be a good one. A spell because she's so much in love or he is so much in love. Imma it is a type of spell li l-bniedem issa ma jibqax jara ċar. Min qiegħed taħt seħer jew hemm spiritu ta' seħer jaħdmu ma jistax jara ċar. Ħanejdilkom, naħseb fil-missa llum, kif bniedem jispiċċa suddutu ta' seħer. Apparti li tiġa tgħidkom waħda mill-punti li hija ir-rebellioni. Morru fl-ewwel Samuel. L-ewwel Samuel. Halleluja. Spiritu Santu, kellimna u dak kollu li inti tittallimna mulej għallimna missi qadis. U kompli għaddisna. L-istorja ta' Samuel kapitlu 15 kien hemm Sawlu li kien mażul minn Alla. Sawlu mażul minn Alla. Re. Dan huwa l-ewwel re ta' Iżrael għax il-poplu ta' Iżrael rid re bħal popli l-oħra.
Alla għallom jien irretakom, jiena iktar mill-li bizzajiet għalikom, il-xidajk tfisser. Allora le, aħna rridu sultan. Ħanidkom aħwa, not always what you get is what God wants. Sometimes you get simply because you want it so badly that God allows you to have it. The best prayer, honest prayer is, Lord, mux għed nitkellmu għal-fejqan, dak dajem irridet Alla, mux għed nejdu s-salvazzjoni, dak dajem irridet Alla, ma dak kun hemm ħaġa, safra, post, relazzjoni. If it's not from God, ħajar tgħidlu mulej, jekk di mhix minnek, ħuda. Mux għed nejlek għal-fejqan, mulej jekk inti batiċ fejqan mela tfejqanix, nuħul marda. Great, thank you. Le. Alla jrid ifejqek dejjem. Dejjem. Imma dak huma affarijiet fejn huma things huma postijiet. Pereżempju jien naf inti tixtieq tmur toqgħod jenna fil-mellieħa għax hemm arja friska u għalejlek jiena rridek tibatek ma nafx Santa Lucia. Mhux għax m'hemmx arja friska, imma għandi pjanu missjoni għalik. Hemmhekk. Jew jiena rrid job ċertu fabbrika u għalet jgħidlek jiena rridek immur hemmhekk għax hemmhekk għandek missjoni għalik. U jiena għalhekk qedtilkom nhar l-erba' where God guides, He provides. If it's God's will, it is God's bill. But if it's not, it's yours bill. Għantifmu? Alleluja. Thank God. L-ewwel Samuel kapitlu 15, Alla qabbat il-Samuel. Jekk tmorru taqrawha di, jiena nazzarda ngħid b'awtorità fuq il-kalma tal-Alla li ħafna min-nies li jħobbu lil Ġesu għadhom ma jafux il-Ġesu vera. Forsi jafu bih, forsi kellhom xi tip ta' introduzzjoni miegħu, imma l-Ġesu komplut għadhom ma jafuhx, għax ħafna xorta għadhom għafolja jgħidulu Ġesu għax issa saru Kristjani ma xorta għadu jippreferu l-bambini bennuh. Għax Ġesu tal-Bibja hemm affarijiet li jobot u jabborri. U jekk tittara daqgħek is-sajd naqra, ara kif tkellem mal-Farisej u ara kif Ġesu jitkellem fl-Apokalissi. X'imbagħad tara stampa naqa' differenti minn ta' Ġesu mill-bambin. Mbagħad tara l-iljun tal-Ġuda li ħafna ma ntaqgħux miegħu u probabbli jibżgħu jintaqgħu miegħu wkoll. Imma jekk inti tkun tafu bħala Ġesu il-ħaruf, ma jkollokx problema ma' Ġesu l-iljun. Imma lew tkun aċċettajtu bħala ħaruf f'qalbek, il-ħlewwa, l-ispirtu tal-imħabba, l-ispirtu tal-ħnina. Once issir taf mbagħad taf li l-iljun ħajkun your best friend. Bħal Aslan ta' Narnia. Imma Aslan taf x'għamilhom milli dewwhom. Mhux qallhom God bless you anyway. Alleluja. By the way, Narnia huwa miktub minn Kristjan fuq il-Bibja. Jekk ma kontux tafu ekku. Alleluja. L-ewwel Samuel kapitlu 15 ħamorru minn vers da prattikament Alla qabdu biex jagħmel xi ħaġa. U għamel ħafna minna, ma m'għamilix kollha u kompleta. U Alla aħna naħsbu li l-mulej jgħidilna jiena nifhmek għandek id-djufijiet tiegħek u nifhem li inti provide. Aħna hekk nixtiequ li nisimgħu. Sewwa. Imma għal dawk li intom Alla tak xi tip ta' missjoni x'tagħmel, missjoni ġifi mhux bil-fors mull-Afrika. Salvan Mulej għallek isma' irridek tiġi River of Love u tiknes kull nhar ta' erba' u nhar ta' Żibt. U tgħidlu le, ħanoqgħod għaxer. Jiena ma rridx l-offerti tiegħek. Ma rridx is-sagrifiċċju tiegħek, jiena l-obbedjenza rrid. U Samuel wieġeb jaqgħu il-mulej joġbu l-vittmi tal-ħruq u s-sagrifiċċji għax ġa Sawlu qallu jiena isma' ma qtilthomx kollha tagħraf l-annimali li qal il-mulej biex noqtu loqqas in-nies kollha ma qtilthomx. Anzi ġiblek ir-re biex ngħidilkom ara qallu qed tipprova timpressjona l-Alla. Qallu x'għalek biex tagħmel Alla? Eqret kollox qallu. Sewwa? U mbagħad vers 23
Għallu Sawlu, Nathan il-profeta. Ir-rebellioni hija bħad-dnub tas-seħer. Mela m'hemm bżonn tmur anċi saħħara, toqgħod tagħmellek kafè. Jekk inti tkun id-dar, tattendi x-xirka, inti tista' tkun qed topera fir-rebellioni taf. Ir-rebellioni daqs jew hija l-istess bħal id-dnub tas-seħer. U l-Bibja taf xejlek u dawk li jagħmlu s-seħer semhom hija fil-bellija tan-nar. U li twebbes rasek daqs il-ħażen tal-qima tax-xbijat. Għax int warrabt il-kelma tal-mulej. Hawnhekk ħanamel ħafna Kristjani nervużi. Il-mument inti taf, xiri talla minnek u inti ma tamlux. U da mhux għax inti dajjef u żbaljajt u missjajt tal-ewwel ta' inti taf. Int issa tpoġġilek f'periklu ta' ruħek. Għax is-sinti qed mhux biss inti mhux issa tagħmel is-sinti qed fir-rebellioni quddiem Alla. U inti issa topra fl-ispirtu tas-seħer, fl-ispirtu tal-witchcraft. Għax inti rreġettajt dak li Alla qallek ċar, irreġettajtu. Għax int warrabt il-kelma tal-mulej. Ħanaqrawha bil-kontra. Kull min warrab il-kelma tal-mulej, Alla jwarbu, mhux Alla jħobbu. Din hija l-Bibja hija da. Alla jitfgħu fl-abissi tal-infern, mhux ibierku jidħol il-ġenna. U li twebbes rasek u li inti pratikament dal-istess kliem, allora jekk inti qed timxi f'rebellioni, għax inti warrabt il-kelma tal-Alla, il-kelma tal-profeti, il-kelma li jiena wissejtek biha warrabta. Allura Alla x'jinteressaħ mis-sagrifiċċji tiegħek, issa billi ġiblu s-sagrifiċċji. Taħseb li Alla ma kienx jgħaddi mingħajru? Ma ġak interessat. Għalhekk Alla, għalhekk l-ikbar ngħidilkom aħwa. Jekk intom tidu telbu x-xitan, kemm minnkom tidu telbu x-xitan dejjem imma mhux daqqa tajba, daqqa tiġi tajba, daqqa tiġi ħażina, daqqa xi tkaxkira wara. Imxi timxi fl-obbedjenza tal-kelma tal-mulej. U min jimxi fl-obbedjenza tal-kelma huwa l-bniedem li jimxi fil-biża tal-Alla. U jekk tibża minn Alla, ma tibża mill-ebda demonju. Qed tifhmu? Halleluja. Grazzi mulej. Allura hawnhekk qed jgħidilna l-Iskrittura qed tgħidilna jekk inti ma tridx taqa' fid-dnub tas-seħer, witchcraft, oqgħod attent li inti la taf x'għandek tagħmel għamlu. Tirreġettax il-kelma tal-mulej, m'għandekx għalfejn toqgħod tisma' mit preaching to do it right biex tagħmilha sew. S'issa titkellmu fuq l-opri tal-ġisem. Għax issa mbagħad l-Iskrittura tallimna wkoll li fejn inti l-opri tal-ġisem qed ikomplu kontinwament, issa hemmhekk sar dak li jgħidulu bl-Ingliż strong hold. No longer just a weakness. Għaliex taħseb ikollha nies hawnhekk li jiġu l-ewwel darba u instantanjament jinħelsu mid-droga tal-bliħ. Ikunu għamlu programmi, jiġu darba, jirċivu l-Kristu, nitolbu jinħelsu mid-droga. Jibqgħu jimxu mal-mulew, jibqgħu jinħelsu mid-droga. Jerġgħu imorru kontra dak li jafu li Alla ma jridx magħhom u jispiċċaw jinħatfu u jinbelaw. As a Christian. U jfarkulek familja. U jmorrulek ma' nies oħra. U l-wliedhom jikbu fis-sodda fejn hu d-dadi. I'm saved by grace. Yes, you are straight going to hell right now. You are actually marked with hell right now. Di waħda ta' nsemmilkom.
X'ngħidu għal dawk li ma jistgħux jgħixu mingħajr mara? Mhux tagħhom ta' rux ma ta' nies oħra. Don't kid yourself. X'ngħidu dawk li ma jistgħux jeħilsu mill-imrar li hemm fihom. Imrar. X'ngħidu għal dawk li mhumiex kapaċi jirċievu correction. Għax jekk ittihom xi correction jibdew jedduk, mela għalhekk ma ġietx dik imħabba fek. Sa nafti, kemm minnkom jiena tajkom, kemm minnkom kollha li hawnhekk, kemm minnkom jiena tajkom correction, għalejtu għajdejkom. Correction. Kemm minnkom tajkom xi ċanfira waħda nobis għal idej. ċanfira, mhux correction, hemm differenza bejn ċanfira u correction. Mela minnkom ninsala sħiħa, int ħaqqek dik iċ-ċanfira. Int ukoll kien ħaqqek dik iċ-ċanfira? Jiġifieri minn ninsala kollha tlieta biss għalaw ċanfira. Mela minn ħafna drabi min jaqla ċanfira ikun diġà wasal it-tielet stage. L-ewwel instruction, mbagħad correction, u mbagħad waħda fuq il-patata. Mhux letteralment, Sewwa? Biex tasal għat-tielet waħda, jivinti wasal f'punt perikolus. Għax il-passer m'għandux għalfejn ċanfrek mal-ewwel, inti kol ma jagħmel il-passer l-ewwel jgħidlek x'għandek tagħmel, full stop, skont il-kelma. Jekk tobdija m'għandu taqsek. Għamilt li xogħol ħafna ħafif. M'għandix għalfejn noqgħod nerġa' ngħidlek. Tiġa taf x'għandek tagħmel. It-tieni nagħmellek korrezzjoni. Inti taf x'inti tagħmelu? Għax inti issa l-kelma tafa. It-tielet issa ġeha ċanfira. U ċanfira ħafna ma toġobhomx. Avolja Alla jgħid Alla jċanfar lil min? Iħobb. Jekk inċanfartek li fil-maġġoranza huma ftit dawk li inċanfart, Alla jħobbok. Imma xi wħud minn għalihom għax forsi jien jew il-pastor tagħhom kien taf, actually kienet tkun mħabba biex ma jintilfux. Għax il-Kristjani jistintilef għalija. Għax inti kemm ħaddum sejjer tgħix il-ħajja tas-saħer, rebellioni. U l-Bibja tgħidlek lil min Alla jċanfar għax Alla jħobbu. Nippreferi li veron jekk jiena ġejt imċanfar mill-mulej, ftakar li tiġà wasal it-tielet level. Jiġifieri kont biss l-ewwel instruction, biss il-correction u issa wasal waħda biex jaqbad li wedna jgħid lili. U jkun ħaqni. Imma meta inti ġejt biex imċanfar, inti wasal fil-punt ta' rebellioni ġifieri, inti qed f'rebellioni. Il-bniedem li għandu qalbu safja, qalbu sew qudiem il-mulej, jilqaħħa iċ-ċanfira jekk tiġaqabes il-correction u l-instruction, tiġaqabizha, u għalhekk jiena fl-esperjenza tiegħi huma ftit nista' noddhom fuq subajja li jiena wasal biex inċanfar. U grazzi bħal-mulej bħalma tafu dawk li intom għalajtu idejkom, rajtu, ftaħtu għajnejkom u l-qajtu ċ-ċanfira. Ma ma nafx l-ebda passar ma qed iċanfar in-nies tiegħu għal xejn. Mhux pjaċir, imma l-biċċa xogħol jgħaddi. Ikun hemm ċertu Kristjani mhux fil-Knisja f'kull imkien. Li għax il-pastor ċanfrek jibda jeddet il-pastor daqshekk issa nġib id-deċma, m'inti lili qed tiġibha d-deċma. Jekk qed tagħtiha lili, mela issa għandek id-dejn malla tax qatt ma tajta lilu. Inti lili tajta. Id-deċma ta' Kristu hija ta' mhux tiegħi. U minna jsir ix-xogħol tal-mulej. Inti fehm jiġifieri dak li jiena nagħmel fid-dar tal-Alla b'kull wieħed minnkom tagħmluh għal Alla ma tagħmluhx għalija. U intom mill-Alla bħali titgħidu rendu kont ta' dak li intom qed tagħmlu. Qed tifhmu? X'inhuwa dak li attira is-seħer u li qalb tista' tiġi imħassra imħabba s-seħer. Jekk aħna inkomplu naqraw morru l-ewwel Samuel 15, għejd l-Ispiritu Santu għallimni. Vers 23, ir-rebellioni daqs id-dnub tas-seħer. U li twebbes rasek għejdlu mulej jekk hemm bżonn naqsam li rasi. Aqsamili u ftaħi l-ktieb jekk hemm bżonn.
Niftakar bħalsa tiftakar meta Pietru l-ewwel qallu mulej ma ridekx taħsel li saqajja. U qallu jekk jien ma naħsellekx saqajk, inti m'għandekx semminni. Qallu ma ħajja ħsilni kemm jien. Qallu Pietru. Qallu inti qalbek tiġa tiegħi. Għax inti ftaħt beraħ biex jien jekk inti għandi bżonn tikħassla inti ilek. Imma la inti diġà miftuħ tiġa torili m'għandek bżonna. Tifhmu? La inti qed tgħidli mela għamel dak li trid int. Tiġa tnagħmel għax inti tiġa qalbek hija, tiġa immejla. Alleluja. Grazzi mole. Ħankomplu. U li twebbes rasek daqs il-ħażen tal-qima ta' ġbijat. Għall-eżiż insara li għadhom salhom il-ġurnata, iġorru ġbijat, iqimu ġbijat. Qed tagħmlu dnub. U fit-Testament ġdid Ġesu jwissi li min jagħmlu jintilef. U toqgħodx iġibu l-iskużi banali għax li kieku nanna, u għax kieku tzija, u kieku d-dogi għallek u wieqaf. U toqgħodx targumenta malla fuq dak li huwa ċar. Għax jekk targumenta malla tiġi għandek qalbek imħasra, qiegħed fribeljoni. L-aħjar qalb għal Allajja mulej bħal ta' Marija. Ħajsir minni skont kemm se. Xi trid mulej? Ma nefhimx kif kont tagħmel ma għamel li trid. Li trid inti mulej xi tagħmel? Ħajkolli tifel, ma naf kif ħajsir għax inqgħod ma' ma' raġel, ma mhux intenta ma ħażej. Dik l-aħjar qalb bħal Alla. Immejla għal mulej. Mejla l-kelma talla. Mux kif li ġejt, inti sa tgħidli jiena u kif għadha dal-affarijiet. Next. Inti malla t-argumenta da. Ane. U li twebbas rasaj daqs il-ħażen tal-qima ta' ġbijat għax warrabt il-kelma tal-mulej u sa jwarrab lilek minn sultan. Sultan ta' slaten, re ta' rejiet, u ta' attenta ċaħna slaten u kolla għadan. U Sawl għal il-Samuel dnibt, il-profeta kien jismu Samuel, għax l-ewet il-kom najten, għax najten kienu koll msemmi iktar tar. U Sawl għal il-Samuel dnibt għax ksirt il-kelma tal-mulej. Sawl huwa l-profeta tal-mulej, Samuel kien ir-re. Dnibt għax ksirt il-kelma tal-mulej u kelmtek. Għax ismawa. Eżiz ħbieb saċerdoti. Eżiz ħbieb pastors. Eżiz ħbieb mexxejja tal-mulej. F'kwalinkwa kampu denominazzjoni. Ftit snin ilu kien hemm żewġ mexxejja Kristjani. U li qalu li, pastor, brother, taħħal ħallihom bil-kwiet, għax titkellem fuq dawn l-affarijiet. Ħalli ma taqlax ma ċertu affarijiet. Mela intom ma tafux li meta titkellem il-verità ħataqla ċertu affarijiet. Mhux ovvja taqla ċertu affarijiet. Jekk inti m'għandekx il-biża tal-bniedem, u jekk inti għandek il-biża tal-bniedem, il-Bibja tgħidlek min għandu l-biża tal-bniedem jaqaf nazba u jispiċċa taħt kontroll għax jibża għalhekk Alla qal l-Eżekiel tħares lejlu ġjuħ. Jibża x'ħajjgħidu fuq. Jibża x'ħajjiġri. Ma tistax tħares lejn wiċċ Alla u lejn wiċċ il-bniedem. Araw id-dnub ta' Sawl. Apparti li kiser il-kelma tal-mulej, imma għalix kisera. Għalix bżajt mill-poplu u smajt minn klimom. Jina ħin, nkellimhom fuq id-deċma l-poplu tiegħi għax inkella nibża li jħerbu. Sa nafti. Id-deċma inti tkellimt fuqha jew Alla. Mela biex ħadd mexxi knisja bit-tombla u ntellaw l-istatwi mal-uno. Mal-prima. Ħantellaw statwa mal-prima għax għandna bżonn nirranġaw il-knisja.
Aħjar tmur tirranġa int l-ewwel. Allura minn flok nagħlmu l-poplu bil-prinċipji tas-saltna, allura għax nibżaw ngħidu xtejt il-kelma, sewfa tesma' dal-għadin u sewfa tiġmi, mela nagħmlu kompromess. Jiena qatt ma nitkellem fuq ċertu suġġetti għax niddejja li ma mmurx innaffarhom jidilqu. I wonder how many churches are actually following Jesus or following themselves. Jiena mhux qed ngħidilkom għax iridkom titilqu. Imma nemmen li River of Love jiġu poplu li huma mxenqa għal-kelma qaddisa retta tal-mulej. Amen? Halleluja. Għal-bżajt mill-poplu u smajt minn klimhom issa fil-ħtijieti u erġejja miegħi biex nagħti qima lill-mulej. U Samuel qal lil Sawl ma nerġax niġi miegħek għax int warrabt il-kelma tal-mulej. Ħa ngħid kelma b'mod ġenerali. Eżiż aħwa li intom Kristjani sewgħu u sew madwar pajjiżna Malta. Hemm xi wħud minnkom li tant ilu jiġri warajkom il-mulej. Ġimgħa wara ġimgħa jieħu paċenzja bikom, jerġa' jirrastawrak, terġa' tmur lura bħal ħanżira maħmuġa lejn il-ħmieġ tiegħek. Jerġa' jirrestawrak u terġa' lura. Jerġa' jirrestawrak u jerġa' lura. Issa naf li x-xitan jaħdem biex jżommok kondannat. Jiena mhux qed Alla ma jridekx inti tgħix f'kundanna. Però jekk inti taf il-kelma talla, itgħallem għalaq il-bibien li jgħid iżżomm miftuħa, itgħallem ma tagħmilix ma' ċertu nies li jkunu ta' xkiel għalik, tittaqta' għali. Sewwa ċertu postijiet ma tistax tmurhom iktar. Ħalli inti ma tibqax on and off, in and out. Ma nerġax niġi miegħek qallu Samuel l-re għax int warrabt il-kelma tal-mulej u l-mulej warrab lilek. U ma tibqax iżjed sultan fuq Izrael. Samuel dar biex jitlaq u Sawlu qabadlu djul il-mantar u dan ċarrat. U Samuel qallu l-mulej llum ċarrat is-saltna ta' Izrael minn fuqek u tali l-wieħed aħjar minnek. Il-mulej, il-glorja ta' Izrael ma jgdibx u ma jbiddilx femtu għax mhux bniedem biex jindem. U Samuel wieġebt, ismawa, għajdu li din, taħsbu li din dima ġenwina, ismawa. Dnibta, immissatini l-ġieħ għal-menu qoddim ix-xjuħ tal-poplu tiegħi u qoddim Izrael erġejja miegħi ħalli nagħta qima lill-mulej Alla tiegħek. Sen qal xi jrid jagħti qoddim il-qima biex jidher. Mhux għax vera ddispjaċih, għax infatti li jiena nemmen li min vera minna jiddispjaċina, Alla vera jaħfillek. Imma xi kultant mulej jiddispjaċini ta' ma minti titifni ma ħanerġa' mmur magħha. Mulej jiddispjaċini ma jiddispjaċik għax Alla qabdek jew jiddispjaċik għax dnibt u weġġajt dak li ħabdek u meta l-Krist. Għalhekk Alla raġettaħ il-dar raġel. Da kien sultan midluk ta' Izrael. Imma moħħu ma kienx li vera jixtieq joġob l-Alla, imma jixtieq joġob il-bniedem. Pawlu jgħid fil-Ktieb ta' Galatin kapitlu 1 vers 10, jgħid min minnkom tixtiequ toġob il-mulej, ma tistax toġob il-bniedem. U jekk tfittex biex toġob il-bniedem, int ma tista' qatt toġob lill-Alla. Isqfijiet, assissin, pastors, evangelisti, għallima, ma tistax toġob il-Alla u tibża tippriedka il-kunsill sħiħ tal-kelma qaddisa tal-Alla. Ma tistax. Għalhekk jiena nisejjaħ Ministru ta' Alla għall-bnedmin, mhux Ministru tal-bnedmin għal Alla. Jien ma nippreżentax lilkom quddiem Alla, jiena nirrappreżenta l-Alla lilkom.
Mhux jiena biss ta' kollha kemm intkom suppost bħala Kristjani fil-versens tal-kelma mhux jien biss. Imma l-min jitkellem il-kelma tal-Alla suppost jitkellem għal Alla, mhux jitkellem għal bniedem. X'importani l-opinjoni ta' Brussell? X'importani x'inhu l-iktar popolari bħalissa? X'importani x'jaħseb il-partit A u partit B? Għaw partitarji, għaw Kristjani, għaw Malta, li huma taħt seħer tal-PL u tal-PN. Mura għal Facebook tagħhom. Fuq xiex l-iktar jitkellmu. Jekk hux Ġesu jew il-partit jew nazzjonalisti jew laboristi. Minnu l-iktar, minnu sejdak. Int qiegħed taħt seħer. Taħt seħer tal-partit. Għandek opinjoni partiġana, żomma uża fl-elezzjoni. Ma mhux kollu partit, u għax il-prim, u għax il-sekond, u għax l-oppozizjoni, u għax il-gvern. Aħna nitkellmu fuq prinċipji umanitarji, ovvjament kontra l-abbord, u mhux ħanibża nitkellem kontra l-abbord. U mhux ħanibża nitkellem kontra żwieġ tal-istess sess. Għaliex għax jiena nitkellem għal Alla, u Alla qal dawn l-affarijiet jabborrihom. Droga Alla jabborrija, anke jekk idaħħalha liġi l-gvern. U jekk qed tuħu għalik, sinjal li inti għandek taħt seħer tal-partit li daħħal din id-droga f'pajjiżna. Għamilha legali. Ma nagħmluhiex partiġana, din hija l-kelma tal-Alla, xejn Ġesu kieku. Xejn Ġesu. It's amazing kemm jagħmlu kompromessi once li semmilhom il-partit ċertu Kristjani. U tgħidilkom xi ħaġa oħra. Anke di tal-vaċċin għal xi ħud hija xi ħaġa partiġana. Għax la ġaba l-gvern mara tajba żgur. Issa tiġattilkom min irid jieħu waħda u ma ġieħodix. Tista' toħduha kull ġimgħa u tista' toħdu kull stil u kull kulur. Ma tagħmilx differenza. Imma xi ħud għalihom saret xi ħaġa tal-partit. Ara tbitux għax qed tiffendi lill-partit. Ara kemm hawn min nies li huma taħt seħer fil-Knisja u fid-dar tal-Alla. Tittoħodha ħoda, God bless you. Alleluja. Jalla ma tkunx parti mill-istatistika li ma jridux din il-verità toħroġ. Alleluja. Grazzi Ġesu. Ħanispiċċa b'dan il-punt u nkomplu jekk għalajt il-ġimgħa d-dieħla. Morru fil-ktieb tar-Rumani, Lut kapitlu 12. Lut 12. Praise and worship team, would you please come? Lut kapitlu 12. Hebrews 12. Din hija skrittura ta' li sabiħa. Pero it's amazing li l-min ġi li smajt jipritka dan il-punt ma jsemmuħx li għad nsemmillum. Sawl għaliex waqa taħt seħer. Ħanetkellmu fuq seħer ukoll witchcraft bħal okkult iktar il-qudiem, mhux issa. Għaliex waqa taħt seħer? L-iskrittura tindika u niftħu fuqha jekk għalajt il-lezzjoni li jmiss li l-bniedem li jissa f'qalbu hemm jew offense. Dak li jgħidulu bl-Ingliż bitterness li huwa il-kuġina tal-ejra, il-kuġin tal-ejra. Bitterness. Xejdulu bil-Malti bitterness. Imrar, eżatt, imrar. Meta inti kollok imrar f'qalbek, inti qed tiftaħ qalbek għal biex taqa' taħt sudditu tal-seħer.
Vers 14 ta' Lut kapitlu 12. Fitxu li żomm muslim ma' kulħadd u li jkollkom il-qdusija għax mingħajr il-qdusija ħadd ma jara lil mulej. Kulħadd jgħidha mingħajr il-qdusija ħadd ma jara lil mulej. Lil min qed jindirizza din? Il-Kristjani. Issa, mela mingħajr il-qdusija jekk inti ma tkunx ikkonsagratu dedikat għal Kristu, inti tista' tpoġġilek nifsek f'periklu. Fil-Ingliż, bl-Ingliż hemm il-kelma righteousness li inti tkun iġġustifikat. Nippreferija bl-Ingliż righteous. But righteousness is what God does for you. Holiness, can I do it in brackets? Issa nidilkom għaliex, is what you do for God. Issa, meta jgħidlek you do for God, not in your flesh, ta? You do for God by the Holy Spirit working through you. Għalek għedlek within brackets, ma jmux naħseb se tipprova titqaddes billi ma tagħmilx make-up u ma tilbes inti dublet. Jekk tilbes dublet, ilbsu deċenti. Jekk tilbes make-up, ħallina narfuk. Halleluja. Ma mux jaħsbuk li għaddej ma xi mara oħra. Insomma, anyway. Iġviri, għaw min jaħseb li għax ma tamil make-up da' sekk titqaddis. Tifranka xi ħaġa tal-flus, imma mux titqaddis. Sewa, imma li titqaddis araw kif jitqaddis il-bniedem. Mingħajr din id-dusija ħadd ma jara lil Alla. Qisu li ħadd foskom ma jibqa' lura mill-grazzja tal-Alla. Li jibda ta' mrar ma jimbet fostkom li jġib it-taħwit u bih ħafna Kristjani jitħassru. Ħanejda bil-maqlub di. Ħafna jitħassru, ħafna Kristjani jitħassru, jġibu it-taħwit, ħanitkellmu fuq it-taħwit li ċertu Kristjani li qed joperaw taħt seħer jġibu fil-knejjes, taħwit fil-knejjes. Sewwa għax hemm imrar. L-imrar huwa il-ġemella, l-kuġina, mhux il-ġemella, it-twin tal-offense. L-imrar. Kellek diżappunt, kellek għan, ma lħaqtux, ġej diżappuntat, beda jibdi jimbet l-imrar f'qalbek. U l-imrar li jinti zammejt f'qalbek, l-imrar li zammejt f'qalbek, ġġara, ħasrek u speċajt waqajt mill-grazzja u b'daqshekk ma bqajtx għaddis qudiem Alla. Mela inti tgħidli naqtajt il-pornografija, proset. Inaqtajt is-sigaretti, tajjeb. Inaqtajt id-droga, tajjeb. M'għadniex niġri mal-irġieli u ma nisa jew m'għadna jluma, tajjeb. Imma għandi l-anżita fl-ispirtu tiegħi f'qalbi għal-ħuga, għal-hija u għal-uħti, jew għal-pastor, jew għal-leader, jew għal-dajkin, jew għal-responsabbli. Il-moment li inti għamiltek, inti sirt sudditu ta' seħer. Sirt vittma u sirt kandidat biex issa is-seħer jibda jopera fik, bik fil-ġema u fil-knisja. Tifmuħwa? Għanna ħafna x'nitkellmu aktar fuq din il-ħaġa. Itallimtux ħaġa l-lejla? Mela ħan nitolbu flimkien fejn inti tlob miegħi. Arek għandekx x'imkien imrar. Mela mhux qed jitkellem fuq id-demonji għalissa, mhux qed jitkellmu fuq il-witchcraft li jidħlu bid-demonji. Però nsab faħkarkom ukoll id-demonji ma jidħlux fejn id-darja mimlija bl-ispirtu tal-Alla. Il-bib fil-każ tal-lum huwa l-imrar. Tkellem mal-mulej stess fejn inti. Il-frott li Alla jara fik. Dak li jgħidulu fruits, the fruit of righteousness.
li inti tfisser bħalma qal Ġwan il-Battista lill-Firisej. Qalulhom intbu u għamlu u uru frott tal-indima tagħkom. Tkellem għal-mulej biex inti ma taqax suddutu ta' seħer li qed tiġi taħt isek spell, taħt tip ta' manipolazzjoni, ta' kontroll li jispiċċa xi ħaġa diabolika f'ħajtek u jekk inti din tħallija tista' tinfluwenza lil ta' madwarek u tagħmel id-dannu. Tweġġel il-ħutek. Tkellem mal-mulej fejn inti. Ejd li għarik qalbek fejn qalbek mal-mulej. Ejna tolbu flimkien, Missi Għaddejs. Grazzi tal-kelma tiegħek. Kelma li tiċċalenġjani, tistreċjani, però li titrasformani. Spiritu Santu waħdem fija int. Qarbilli qalbi. Biex fejn jiena qiegħed fl-iżball ma nfittix li niġi ġustifikat imma li niġi maħfu. Il-kelma tiegħek tgħid mulej li meta jiena nindem u ndur lejk din-nubiet jiġi maħfura. Inti taf il-kondizzjoni ta' qalbi kif inhi. Għalhekk Spiritu Santu opera int f'qalbi. La tħallinix naqa jew nkun vittma ta' seħħer, ta' witchcraft, kontroll diaboliku, imma din il-grazzja li għajnejja jkunu verament miftuħa għal verità tal-kelma tiegħek. Ħalli jien nkun verament qaddis quddiemek. Waqt li jiena nitgħallem inħobb il-dawk ta' madwari, imma ma nħalli xejn madwari jikkontrollani jew jimmanipulani billi nagħmel kompromessi mal-kelma qaddisa tiegħek. Bħal m'għamel Sawlu għax beża mill-bniedem spiċċa kisser il-kelma tal-mulej. Mulej qaddis. Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u n-nar qaddis tiegħek. Aħdem f'qalbi. Kisser kull imrar li jiena stajt ħalejt f'qalbi. Dik il-persuna jew dak il-persuni li weġġawni. Mulej għatin il-grazzja naħfrilhom minn qalbi. U grazzi mulej li inti qed tallimni u jekk għandi bżonn li inti ċanfarni mulej. Għax li l-min inti ċanfar inti tħobb u l-bint tħobb inti ċanfar. Mulej il-verità l-lum nafa. Skuża qudiemek m'għandix iktar. U għalhekk mulej jien irrid inkun wieħed minn dawk li nitaxxa fil-kelma tiegħek u fil-preżenza qaddisa tiegħek. Kull spiritu ta' seħħer li hemm jopera f'ħajti, kull spiritu ta' seħħer li qed jipprova jopera fija billi jiena forsi nipprova nintimida xi ħadd madwari jew dawk ta' dari jew dawk ta' fejn naħdem jew u x'inhu forsi b'ignoranza inkissru minn fuq Jessu stess. Fejn jiena mulej ħallejt is-seħħer jaħdem fuqi, fejn jiena ħallejt li niġi manipulat, kontrollat u intimidat. Għax bżajt iktar mill-bniedem milli bżajt minnek mulej.
اغفرلي għalhekk aqla minn bil-eruq minn ġo qalbi kull forma ta' seħħer li llum itkellimna fuqha. U aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek Ġesu. U ħeġġeġ fija nar qaddis tal-Ispiritu Santu. Grazzi mulej li inti sejjaħtli biex inkun ħieles. Sejjaħtni biex inkun salvat. Halleluja. Mulej inti tridni li nkun ikkonsagrat fl-Ispiritu fir-Ruħ fil-ġisem. U għalhekk niddikjara b'fommi u b'qalbi li Ġesu huwa s-Sit u s-Salvatur ta' ħajti. U llum jien nikkonsagra li l-nifsi totalment lil Ġesu Kristu. U l-ebda seħħer sew tal-opri tal-ġisem u l-ebda seħħer spiritwali mandu post f'ħajti f'isem Ġesu Kristu. Natik glorja mulej. Natik tifħir mulej. Inti s-Sit, inti s-Salvatur tiegħi f'isem Ġesu Kristu. Jekk intom bidin hawnhekk dak kollha intom hawn preżenti nitlob għalikom issa stess mulej bil-qawwa tal-Ispiritu Santu mulej kisser u aqla mill-eruq. Kull influenza diabolika tas-seħħer mulej qaddis. Every spirit of witchcraft mulej qaddis. Sew jekk hijiex xi ħaġa diabolika jew sew hijiex opra tal-ġisem, kissirha bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek issa stess minn fuq il-poplu tiegħek. F'isem Ġesu Kristu. Kun ħieles, kun meħlusa minn kull seħħer f'isem Ġesu Kristu. Ħanejt xi ħaġa għal forsi hawn min għandu bżonn jismani għax qed jara fuq YouTube. Inħoss li jekk inti xi ħadd li forsi ir-raġel tiegħek jibża jkellmek. Għax jekk ikellmek tibda taqbeż u tibda tajjeb u twerżeb. Jew inti l-mara tiegħek ma tistax kellmek għax inti mbagħad tibda ssawwat u issabbat u tibda twerwer kulħadd madwarek. Kella jien naf. Dawk huma affarijiet li tgħidli għax hekk imdorri u dik id-dufija tiegħek. Jekk hija dufija, number one mhix ħaġa sabiħa żgur. Allura żgur hija dufija. Imma hija diabolika. U jekk inti tkompli tgħix hekk u taf is-sabiħa, inti tistieden issa spiritu ta' seħħer. Issa m'għadix biss ġufija tal-ġisem. Issa saret spiritu, issa ssir stronghold. Għalhekk għodu attenti. Jekk inti forsi leader, mhux leader għax jgħalmek dan, jew leader għax xi ħadd kellek bżonn xi ċanfira u tajjilek għax kien ħaqek, kemm inti paprata, ġibidlek widnejk dik kien ħaqek. Imma nitkellmu fejn fid-dinja hawn leaders, pereżempju jgħidu mhux Malta, ma nafx bihom Malta, li taw il-kongregazzjoni tagħhom kollha l-valenu. Illum smajt bi-storja tal-waħx. Leader ġewwa l-Amerika kellu knisja ta' 2000 ruħ, beda jitkellem, beda jagħti pereżempju fil-kongregazzjoni tiegħu beda jidaħħal il-kunċett ta' partners jibidlu n-nisa tagħhom, ir-ġiel tagħhom u kienet fuq il-news di, mhix issa reċenti ftit ilu. Ara kif in-nies, pereżempju rajt xi ħadd ieħor ġol-Afrika, leader, pastor, tantu għaw taħt seħer il-kongregazzjoni tiegħu li beda jgħidulhom pereżempju borru kulu l-ħaxix fuq barra, ma nafx jekk rajtuhom żewla fejn. Rajthom daw imorru jiklu l-ħaxix, jitqalbu fil-ħaxix, jagħmlu qishom annimali dawk affarijiet diaboliċi ħodana. Daw affarijiet jeżistu fid-dinja. Jien mhux għax jekk jiena ngħidilkom xejlek il-kelma, tiġix tgħid l-passer tikkontrollani dik xejn il-kelma. Nikkontrollak meta inti qed tibża minni minn flok qed tibża minn Alla. Inti tagħmel dak għandek tagħmel is-sewwa għax inti għandek il-biża' tal-Alla mhux għax għandek il-biża' tal-pastor. Inti l-pastor mhux tibża minnu trid, il-pastor tħobbu tirrispettah, dik hiwa dik Alla jirrikjedija, imma tagħmel is-sewwa għax għandek il-biża' tal-Alla. Imma jekk għandek il-biża' tal-Alla mbagħad ma tibża mill-ebda bniedem. Ma tibża bl-ewwel bniedem mhux biżżejjed qed ngħidlek, ma tiddejjaq xejn il-verità. Il-pastor tiegħi meta ġieli għal affarijiet li lejla ċċallenġawni, mhux lej il-pastor ħares lej il-bibja x'qed tgħid il-bibja. Di l-bibja. Issa forsi jekk tiċċallenġjani naqra aktar mill-oħrajn, imma l-bibja. Simple stej. Imma hawn mexxejja.
li jkunu letteralment jisom kif jgħidu bl-Ingliż lulled to sleep, you know, lulled, għax il-leader tiegħi, għax il-parti, jisom għandhom hejżek, zlieġa, totalment ikkontrollati. Anka meta xi ħadd jisu l-partit tiegħu kull ma jagħmel huwa qaddejs. Għax ġi taħt ħejż, ġi taħt spell, jew il-klabb tal-futbol. Kulħadd għandu dritt opinjoni, imma qatt ma tispiċċa tiġi taħt suddutu ta' persuna. Hemmhekk fejn jispiċċaw l-affarijiet perikolużi. Ejja nqumu bil-wifqa. Halleluja. Eżiż aħwa tal-YouTube u Facebook, nirringrazzjakom li kontu magħna. Narawkom għadha fil-għodja kalarit fil-10, jew nkella narawkom il-ġimgħa d-dieħla l-4 u s-sif fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd tal-darba oħra fil-10 ta' filgħodu. Paċi magħkom, God bless you.